3,900,000 euro. Huwa dan l-ammont li sal-aħħar ta' Ġunju kien hemm fit-Trust Fund tal-Leave tal-Maternità. Issa l-Bord ta' Trustees tal-Leave tal-Maternità ħareġ formuli online għar-rimbors, proċess li ilu għaddej minn Awwissu tal-2015 sabiex il-kontribuzzjonijiet illum laħqu din is-somma. Kull kontribuzzjoni hija magħmula minn 0.3% tal-paga bażika individwali b'limitu li jitlaq sa 65 euro. L-employers kollha se jkunu qegħdin jikkontribwixxu xi ħaġa żgħira fih u mbagħad meta huma jkollhom impjegati tagħhom illi joħorġu bil-leave ta' tqala jitħallsu il-maternity leave tagħhom ta' dawn l-impjegati jitħallas minn dan il-fond. Il-Ministru Helena Dalli sostniet li din il-miżura hija passjor biex tkun eliminata id-diskriminazzjoni kontra n-nisa. Dan għaliex f'interview kienu jkunu preferuti l-irġiel għax potenzjalment min ħaddem kien ikollu jħallas il-leave ta' tqala jekk impjegata jkollha xi wilt. U għalhekk li dan il-fond qiegħed iġib aktar ġustizzja soċjali filwaqt li ser jgħin aktar nisa biex jintażlu u jitlu fid-dinja tax-xogħol. Bil-ġustizzja u fairness ukoll lejn min iħaddem għax inti jista' jkollok min iħaddem illi ma jħaddem xejn nisa jew min iħaddem illi għandu ħafna nisa. U allura bħala soċjetà aħna jekk aħna għandna bżonn illi n-nisa ikollhom it-tfal, bħala soċjetà aħna nixtiequ wkoll illi dak il-pis tal-leave ta' tqala iġor ftit minnu kulħadd. Dawn il-kontribuzzjonijiet ser ikun iħallsu l-14 ġimgħa tal-leave tal-maternità tal-impjegati fis-settur privat. Din is-sistema li kellha tinħoloq mill-bidu sabiex titħaddem b'mod ġustu preċiż għal benefiċċju ta' kulħadd. Il-Bord sostna li r-rimborsi ser isiru kull 4 xhur bl-eċċezzjoni tal-ewwel applikazzjonijiet sabiex ir-rimborsi ikunu proċessati mill-aktar fis possibbli.